Skont ir-rapport preliminari taċ-ċensiment tal-2021, San Pawl il-Baħar huwa l-akbar lokalità f'pajjiżna. Fi żmien 10 snin, jiġifieri mill-aħħar ċensiment tal-2011, din il-lokalità ħadet post Birkirkara bħala l-akbar lokalità f'Malta. Illum il-ġurnata l-popolazzjoni ta' San Pawl il-Baħar tot għal iżjed minn 32,000 persuna. Hawnhekk mill-aħħar ċensiment lil hawn, il-popolazzjoni f'San Pawl il-Baħar kważi irdupjat biex saret l-akbar lokalità f'pajjiżna. Wara San Pawl il-Baħar tiġi Birkirkara li minn dan ir-rapport ħareġ li għandha popolazzjoni ta' iżjed minn 25,800 persuna. Fiċ-ċensiment ta' 10 snin ilu Birkirkara li dak iż-żmien kienet l-akbar lokalità f'Malta kellha popolazzjoni ta' iżjed minn 21,800 persuna. Skont ir-rapport taċ-ċensiment, it-tielet l-akbar lokalità hija dik tal-Mosta. Jirriżulta li l-Mosta għandha popolazzjoni ta' iżjed minn 23,000 persuna. 10 snin ilu il-popolazzjoni fil-Mosta kienet ta' kważi 20,000 persuna. Fil-maġġoranza lokalitajiet f'pajjiżna kien hemm żieda fil-popolazzjoni, iżda kien hemm tnaqqis fi 8 lokalitajiet meta mqabbel maċ-ċensiment ta' 10 snin ilu. L-akbar tnaqqis tal-popolazzjoni fil-lokalitajiet ġie reġistrat f'Bormla, fil-Belt Valletta u fl-Isla. L-akbar distrett ta' pajjiżna skont dan ir-rapport huwa dak tan-naħa ta' fuq tal-port, fil-popolazzjoni hija ta' iżjed minn 157,000 persuna. Dan filwaqt li fit-tramuntana ta' pajjiżna hemm kważi 94,000 persuna. Fin-naħa t'isfel tal-port hemm ftit iżjed minn 86,000 persuna. L-iżgħar distrett huwa dak ta' Għawdex u Kemuna li fihom inqas minn 40,000 ruħ. Fin-naħa tal-punent ta' pajjiżna hemm aktar minn 65,000 persuna, filwaqt li fin-nofsinhar ix-xlokk hemm kważi 78,000 persuna.